jasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. It-tema tal-programm tal-lum hija xejn differenti mis-soltu għax se nitkellmu ftit fuq id-da. Infatti, fl-ewwel parti tal-programm, William Zammit se jkellimna fuq l-espressjoni ikraħ daqs id-data bona. Waqt li Dwayne Ellul, fit-tieni parti tal-programm se jkellimna fuq l-etimoloġija tal-kelma sella. Id-da allura huwa parti mill-kultura tagħna l-Maltin u l-Awġin. Aħna minn dejjem konna nidaw jew hija xi ħaġa aktar reċenti. Jekk immorru lura fi żmien, ommijietna u missirijietna jidher li ilhom jiddaw żgur minn żmien is-seklu 16 u saħansitra għandna ddokumentati frażijiet li ntqalu minn Maltin quddiem l-Inkwiżitur wara li ġew imresqa quddiemu tal-lidaw. L-ewwel dawwa rreġistrata bil-Malti hija Jaħraq San Pawl f'nofs is-seklu 16. Bi Jaħraq dari kienu jesprimu xewqa li xi ħadd jinħaraq fin-nirien tal-infern. U allura, f'dan il-kuntest, povru missierna San Pawl li min offendih ma tantx jidher li riedlu l-ġid. Interessanti wkoll li l-verb jaħraq matul iż-żmien tqassar għal ħaq u din jikkonferma ta' kemm matul iż-żmien anke d-da fil-gżejjer tagħna żviluppa u nbidel. Fil-fatt, meta wieħed janalizza d-da l-antik li għandna ddokumentat, wieħed isib elementi grammatikali li llum ma ssibhomx. Ix-xejn xejnejja. Bil-ħażin ħriġna xi ħaġa tajba b'rieħed l-iżvilupp tal-Malti. Imxu issa nisimgħu lil William Zammit ikellimna fuq l-espressjoni ikraħ daqs id-data bona u naraw ftit minn fejn ġejja u min kienu wara kollox dawn ta' bona. Għandek espressjoni fil-Malti ikraħ daqs id-da ta' bona. Issa, hawnhekk qed nitlu f'kuntest partikolari tal-lingwa. L-idea ta' da f'ħafna komunitajiet Kristjani issib il-kunċett ta' da. Bħalma l-Kristjan jitlob, kultant il-Kristjan jidaj ukoll. Hija xi ħaġa interessanti anke fil-kuntest lingwistiku, fil-kuntest etimoloġiku hawnhekk. Minn fejn ġejja x'inhi r-relazzjoni ta' dan id-da daqshekk ikraħ daqshekk faħxi ħanajdu hekk ma' bona xi tkun. Bona huwa post fit-Tunezija fl-Afrika ta' fuq. Bħalma nafu Malta dejjem kellek problema ta' popolazzjoni kbira u allura ħafna drabi ta' nuqqas ta' xogħol. U l-idea li l-Maltin jemigraw tmur lura ħafna drabi familja l-emigrazzjoni l-Awstralja, l-Ingilterra, l-Istati Uniti. Hawnhekk qed nitkellmu fi żmien fejn kellek emigranti Maltin bil-mijiet, kultant anke bl-eluf, illi jemigrawlek mhux fid-dinja anglosassona, imma fid-dinja Mediterranja. L-ewwel deċenni tal-perjodu Ingliż sa madwar l-1150, l-iktar tip ta' emigrazzjoni popolari kienet emigrazzjoni tal-Maltin lejn l-Afrika ta' fuq. Xi ħaġa li fi żmien l-ordni ma kienx possibbli għaliex fi żmien l-ordni kellek il-gwerra eterna bejn il-Misilmin, inkluż il-Misilmin tal-Afrika ta' fuq u Malta. Mal-Ingliżi dil-gwerra spiċċat u allura infetħet il-possibilità li l-Maltin jemigraw appuntu f'daw il-postijiet. Kellek komunitajiet kbar l-Eġittu, l-Alġerija, it-Tunezija wkoll. Bona b'mod partikolari nafu li kellek komunità pjuttost qawwija ta' Maltin. Issa meta għandek din it-taqbila bejn da ikraħ u post partikolari, tindika l-isma mid-dera bona kien post li kien jattira dawn il-Maltin emigranti mhux l-aħjar karattri. Ma ninsewx, dala mhux jiġifieri f'każ dejjem, imma ħafna drabi, speċjalment l-emigrazzjoni bikrija, ħafna drabi kienu jkunu nies ta' livell baxx ta' edukazzjoni, nies illi bl-ebda mod ma jistgħu jaqalgħu lejxin tagħhom fil-pajjiż u allura l-uniku mezz li għandhom huwa appuntu illi jitilqu. Jiġifieri żgur li kien ikollok numru minn dawn il-karattri
illi ma kienux forsi l-iktar eżemplari. U allura kien ikollok dan it-tip ta' diskors, dan it-tip ta' dak li ngħidu da' faħxi minn dawn l-emigranti Maltin appuntu illi jkunu settiljaw f'din l-erja ta' Bona. Interessanti forsi ta' min jgħid, naturalment id-da mhux forsi l-iktar ħaġa sabiħa li għandek fil-lingwa, imma mill-lat purament lingwistiku huwa wkoll l-erja illi speċjalment fil-Malti, meta ma tantx għandna Malti antik, hija xi ħaġa illi wkoll wieħed jista' jistudja. Malta għandna l-arkivju tal-Inkwiżizzjoni u fost ħansiħulhom hekk id-nubiet li kienu jagħmlu l-Maltin ma kinux isumu meta suppost, kienu jgħidu l-ereżijiet, hemm ukoll b'mod prominenti id-da. U mhux l-ewwel darba illi fil-proċessi tal-Inkwiżizzjoni, fl-inkartamenti tal-Inkwiżizzjoni u issa qed immorru lura sewwa seklu 16, seklu 17, seklu 18, inti ssib irrekordjat id-da espress bil-Malti. Jiġifieri fil-waqt il-proċess bit-Taljan, id-dawa ħafna drabi ma tistax titraduċija, mhuwiex faċli, u allura in-nies tal-qorti tal-Inkwiżitur kienu jikdbu id-dawa bil-Malti kif ikunu semgħuha tingħad fil-mixxieda, eccetera. U fost il-Malti ħanajdu hekk l-iktar bikri illi għandna ir-rekordjat b'mod miktub, jiġifieri b'mod dokumentat. Biex nibqgħu fuq it-tema tad-da, fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq il-kelma sella. Min jaf kemm il-darba kien hemm xi ħadd ġelna nsallu u nkellmu lura bil-Malti pur. Kif diġà għedna, il-Malti ilu jidaj u d-da lanqas nistgħu ngħidu li hu marbut ma' etajiet partikolari. Infatti, każ dokumentat tal-iżgħar tfajjel li nqabad jidaj jieħodna lura għas-seklu 16. Dan it-tfajjel jew aħjar żagħżugħ kellu biss 15-il sena. U waqt li kien qed jaħdem fuq xini tal-Ordni ta' San Ġwan, assis li kien abbord kull filgħodu kien jitolbu jniżżillu xi kaxxi tal-luminata. Darba minnhom waqt li kien qed iniżżilhom ħabat nasu u fis-saħna tal-mument qallu jaħraq qaddisek. Il-qassis kien jismu Salvatore u allura d-dawwa ġiet interpretata kontra s-Salvatur u spiċċa quddiem l-Inkwiżitur. Ninnota wkoll li kultant biex intaffu l-intensità tad-dawwa nużaw dak li ngħidulu eufemizmu. Tisma' pereżempju min juża kliem bħal Marelli, Madoffi jew Maduma biex jevita li jsemmi lil Madonna jew biex ma jiżeffinx direttament Alla fil-batal, dlonk jibdlula ftit it-tarf u Alla jispiċċa għalleċ jew il-lallu. Jew biex wieħed ma jsemmix l-ostja sagramentata, malajr ibiddilha għal-istra jew istja. Hemm issa daqshekk informazzjoni fuq id-da, ħalli morru nisimgħu lil Dwayne Ellul jidur dawra tajba mat-tifsiriet tal-verb sella. Dan huwa fatt kurjuż ħafna. Kif fil-Malti għandna kliem li jirreferi għal kult nisrani. Imma mbagħad għandna kliem bl-Arbi għalih. Ġifieri biżżejjed inħarsu lejn issa l-Vereġina kif nibdewa jew Islim għalik Marija, ġifieri dan huwa Arbi. Assalamu għalik Sultana. Islim għalik Sultana, sal-Vereġina. Jew assalamu għalik Marija. Islim għalik Marija, Arbi. Imma fir-realtà t-talba hija waħda nisranija. U dik hija affaxxinanti insiba jiena u minn dan il-kliem għandna ħafna, ġifieri sipalla, mulej, salib. U di oħra interessanti f'dizzjonarji qodma ta' teżan u anke ta' vassalli jagħtu l-plural ta' salib jagħtuha solbien, mhux slaleb kif nafuha llum. Kliem ieħor ġifieri li ġej mill-Arbi u għandu referenza għal reliġjon nisranija, għandek qassis, talba, għejt, mamudija, ġenna, rar, qaddis, tqarbin, randan, dnub, għandek mhux ħażin. Issa, il-mistoqsija hija kif dawn daħlu Malta, kif qegħdin nużawhom Malta fir-reliġjon Kattolika, Nisranija,
imma din nużaw il-kliem Arbi biex jirreferi għal ċerti kunċetti. U l-professur Joseph Brinkat isemmi 3 xenarji possibbli u jgħid li jew taħt il-ħakma Arbija il-Kristjaneżmu baqa' ħaj u l-kliem li kien hemm bżonn allura nħoloq bl-Arbi. Dak huwa l-ewwel xenarju possibbli li jsemmi Brinkat. It-tieni xenarju huwa dan li jekk qabel, mela aħna tradizzjonalment nafu li ġi San Pawl u l-Maltin saru nsara. Issa, ma jekk qabel allura kien hemm konverżjoni tal-massa għall-Iżlam, il-konverżjoni lura għall-Kristjaneżmu mbagħad, saret bl-isem tan-nies tal-post u li kienet dik il-ħabta varjetà tal-Arbi, il-varjetà lokali tal-Arbi. Ma dak kien it-tieni xenarju li isemmi possibilment Brinkat. It-tielet xenarju huwa li meta fl-1048 reġgħu ġew komunitajiet Arab jissettiljaw f'Malta, dawk fosthom, għax mhux l-Arab kollha Musulmani, dawk fosthom li kienu insara, fosthom grupp partikolari kienu ġew mis-Sirja, kienu ġabu dan il-kliem magħhom. Jista' jkun li ġara hekk ukoll. Imbagħad, apparti dan il-kliem, għandna kliem ieħor li jirreferi għal prattika Musulmana, pereżempju moskeja u Koran, li jirreferu eżattament għall-istess kunċetti ta' reliġjon Musulmana. Imma mbagħad għandna kliem ieħor bħal Eid, Alla u Randan li jirreferu għal kunċetti simili, imma l-Alla kif jarawh l-insara huwa Alla differenti minn kif huwa perċepit fil-reliġjon Musulmana. U kelma interessanti partikolari hija Salla jew Sella. Din ġejja mill-Arbi, Salla, u li tfisser titlob, to pray. Imbagħad għandek ukoll fl-Arbi Salla Ala. U tfisser meta tixtieq il-barka lil xi ħadd, to send blessings upon. U il-Malti x'għamel allura? Għax aħna fil-Malti għandna Salla u għandna Sella. F'Sella il-Malti Salla Ala li tixtieq il-barka lil xi ħadd. U adattala xi ftit it-tifsira għal li tibgħat it-tislijiet. Fil-fatt hawn min jalaq littri bil-kelma tislijiet dwejn fil-każ tiegħi. Mela dik hija Sella fil-Malti, imma mbagħad meta nbidlu l-vokali u nużaw Salla, hemmhekk ir-referenza hija għat-talb Musulman. Issa, il-Maltin ta' dari sewwa interpretaw l-idea ta' xi ħadd li qed jitlob Alla li mhuwiex l-Alla tal-insara. Sewwa bħala dawwa kważi qed jagħmel ħażin. Allura bil-Malti ngħidu seġġenni nsalli. Jew li tfisser seġġenni nidej. Allura fil-Malti isalli nużawha bħala eufemizmu xi ħaġa li tratta bit-tifsira tal-kelma da. Mela huwa Salla li tiġi tfisser u mbagħad huwa da bil-Malti modern, seġġenni nsalli. Jintasbu bis-swieq